Inselmilkom għal-program iħor Mr. Fisherman. Fil-fatt ninsabu fuq il-mol tal-imsida bid-dajs għal-esta biex nerħula il-barra. Iżdallum b'differenza li għandi ħabib antik tiegħi li se jakkompanjana fis-sajda tal-lum. Lel, xanna. Kollox sew ġwi. Leli huwa ħabib antik tiegħi u nistgħu ngħidu li aħna morna nistgħu diversi sajdi differenti u Leli huwa persuna li ħanajtek dejjem ħab jaxir jistati ġifieri. U sta tal-ħafna diversi sajdiet lel, għas-sargi għal-paġel, berriċa, bil-ħaj, jġibin nistgħu ngħidu li Leli huwa an all-rounder fis-sajt. Leli, ma l-lum sejn sajda partikolari. Illum se morru deep bottom, aħna għamilna programmi ta' deep bottom bift id-differenza, l-lum se nistgħu bejn 110 u 150 metru lel. Sewa, dak l-ilma. Lel, din is-sajda, saret waħda minn favoriti tiegħek? Le, sabiħa, sajda sabiħa, ngħidlek, waħda tkun qiegħa tal-kwiet, kważi tkun dejjem waħdek. Xi ħaġa se taqbad dejjem, jiġifieri. Ekku, nistgħu ngħidu li ħanajt nispera li naqblu lel illum ukoll. Sissa dejjem waħd. Ekku, lele, ekku, fil-fatt nistgħu ngħidu li s-sajda tal-qiegħ ittik pjaċiru x'hekk. Ħafna, ħafna, u tista' ssir forsi sabiħa wkoll. Ukoll mela aħna se nippreparaw l-affarijiet. Intom ejjew, irkbu magħna fuq id-dajsa ħanerħula għas-sajda mal-Leli. Naralkom iktar tard. Wasanna fuq il-post u passoltu se nagħtu spjegazzjoni ħanajtek kif wieħed jista' imur għal din is-sajda. L-ewwel net hija sajda ferm interessanti għaliex nistgħu nużaw kemm electric reel fil-każ tal-Leli fil-fatt għandu diġà f'idejh arma ta' electric reel li tajjeb li napprezzaw li anka l-ġurnata tal-lum daw l-electric reels saru żgħar lel fiċ-ċokon u għandhom ħafna saħħa. Fil-fatt is-sintom t-esperienza u koll taraw magħna is-saħħa li għandhom daw l-irkikel. U nistgħu ngħidu wkoll li hemm manka irkikel iżgħar li jistgħu ipoġġu braid ħanajtek irqaq ta' 25 libra jew 30 libra biex bekk speċjalment għal sajdiet bejn 150 u 200 metru jew 100 metru 200 metru wieħed ikun jista' jistat brukkel iżgħar. Iżda llum aħna se nistgħu Leli se jistgħu b'dan ir-rukkel u jiena jista' jkun li nistgħu wkoll iżda llum jiena ħanajtek ħan nuża l-qasba wkoll tradizzjonali għaliex se nistgħu f'fond ta' 130 metru u ħassejt li ħan nuża ħanajtek ir-rukkel tradizzjonali. X'inhu l-importanti jekk se nużaw rukkel tradizzjonali għal din is-sajda, l-importanti li jkun armat bil-braid. Għaliex jekk ma jkunx armat bil-braid, peress li se jinżel 100 metru ikonna dak dik it-qammira qawwija tax-xlief u bekk ovvjament imbagħtu ħafna biex intellgħu. Iżda jekk aħna se mmorru għal tal-qiegħ f'dan il-font nista' ngħidilkom jekk tarmaw bi-braid 20-25 libra kif armajt jiena, nista' ngħidilkom li tkun qed tistat tajjeb. Se narma qasba leġġera ħanajtek minn 100 sa 150 gramma biex bekk anke nkun nista' inħoss id-daqqa. Fil-fatt hawnhekk għandna ftit affarijiet biex nispjegawlkom biex se nistgħu. Nagħtu bidu kemm huwa importanti li konna l-swivels. L-swivels li se nużawhom fuq tajjeb ukoll li llum il-ġurnata għaw swivels tal-stainless steel bi prezzijiet tajbin ħafna kompetittivi għaliex ovvjament illum jekk inti wieħed jarma sew ikun jista' ikollu daw it-tip ta' swivels li huma stainless steel u għalhekk ma għodux jissaddulek. Jiġifieri se nużaw swivels tal-stainless steel bil-labra fejn se nqabdu l-swivel mal-qasba u mbagħad il-fera inqabduha ġol-ħolqa. Id-dawl din is-sajda huwa interessanti minkejja li se nistgħu f'120-150. Nistgħu ngħidu li jifdal ftit dawl imma jibda inaqqas ħafna għaliex aħna
jibda jnaqqas kontinwament minn 200-250. Iżda xorta id-daw li għattira. Fil-fatt jiena l-lum għandi dan it-tip ta' daw li huwa daw ta' sistema ġdida. Din il-bozza tinżel sa' 1000 metru, għaraw daqsxejn, jiġifieri il-pressa li tiflaħ din il-bozza u kif forsi r-reġija tista' twaslilna qed naraw hi magħmula minn LED, allura mhijiex se tinħela għaliex għandek jiġifieri 1000 siegħa u li għandha vantaġġ li titfa' dawl qawwi. U dawn hemm kuluri differenti u mbagħad skont il-gosti ta' ngħidlek ta' dak li jkun. Inħobb nuża wkoll jiena il-fluorescent tube, dan il-fluorescent tube jintuża ġol-frija issa wkoll nurikom daqsxejn kif wieħed għandu ipoġġi dawn il-fluorescent tube ġol-fera u prattikament nistgħu ngħidu li wieħed tajjeb li jkun armat bl-sleeves għaliex kif qed naraw sizes differenti ta' sleeves biex bekk nafsu kemm fuq u kif ukoll isfel fejn għamlu ċ-ċomba. Jiena se nibda narma, se noħroġ il-fera tiegħi biex bekk inkunu nistgħu nagħtu bidu għall-ewwel sajda tagħna. Leli se jarma bil-lest għalih, jien se narma bil-lest għalija kif narmaw nurukom l-attrezzatura tal-armar u nagħtu bidu għal din is-sajda. Mela, kif qegħdin naraw, armajt qasba leġġera fil-fatt tinħass li għandha soft tip fil-fatt inħobb meta nista' din is-sajda jien nuża soft tip, nuża tip li tkun ta' silikon biex bekk anke l-messa wieħed iħossha tajjeb. Il-braid u ovvjament armajt biex li f'60 biex bekk anke ħanajtek qabel ma nagħmel il-fera inkun armat biex li fukoll. L-oqda, namlu oqda sempliċi ħafna, passoltu dejjem nil-lubrikaw biex bekk armajna kif tkellimna kif qegħdin naraw l-swivel bil-labra bil-lest. Ħa nitkellmu ftit issa fuq l-armar per se ġifieri il-brazzoli u anke iċ-ċomb. Peress qegħdin nistadu bejn 120 u 150 jiena nuża żewġ ċombiet. Nuża jew 200 gramma jew nkella 500 gramma. Tajjeb li iċ-ċomb nużaw ħbieb. Meta ovvjament skont il-kurrent li konna dakinhar, jiġifieri jekk aħna m'għandna kurrent kważi xejn, sewwa nistgħu nużaw anke 200 u 250. Ovvjament jekk aħna naraw li għandna daqsxejn dik id-daqsxejn kurrent nużaw 500 jew anke 400. Mela tkellimna fuq iċ-ċomb ukoll. Issa ħaniddiskutu ftit fuq il-brazzoli. Il-brazzoli huma ħanajtek l-iktar parti importanti ta' din is-sajda. Fil-fatt jiena armajt brazzoli bil-lest u kif forsi wieħed jista' jsegwi b'ħafna kuluri differenti. Jiena nista' ngħidlek il-kuluri jogħġbuni hekk anke bids differenti. Ħa nurikom żewġ tipi ta' armar. Nkun nsibhom tajjeb ħafna dawn il-pockets jiena għaliex nistgħu ngħidu li l-armar iżommu pulit. Fil-fatt. Se niftħu l-ewwel armar. Jiena llum armajt b'15 nanar. Mela, hawnhekk għamilt il-silicone tube li dana jipproteġi ħanajtek il-ħarira, allura meta ħanqabdu aħna l-swivel. Hawnhekk se ndaħlu hawn ġew flok il-ħadid se jkun qed imiss mal-ħarira se jkollna din il-protezzjoni. U hawnhekk nistgħu ngħidu li għandna il-crossbeads. X'inhu ma dawn il-crossbeads? Dawn il-crossbeads kif qed naraw jiswivilgħu 360 degrees, tarhom kif nistgħu nsegwu tara kif qed iddu, u hawnhekk se ndaħlu biss il-brazzol. Din hija waħda mis-sistemi li ħanajtek nistgħu nużaw illum. Iżda ħa nurikom sistema oħra li jiena toġobni ħafna. Prattikament huwa l-istess armar b'differenza li il-crossbeads
Flok inti bil-fors ti tiddaħħal il-fera minn qabel inti tista' tarma l-frijaj bil-lest biex imbagħad tqabbadhom u għandek vantaġġ li meta taqta' tkun tista' tbiddilhom. Jien se narma b'din is-sistema fil-fatt allura se nabda narma bil-lest għandna lill-leli nistgħu ngħidu li kważi diġà rama. Tajjeb li wieħed jipprepara is-snana rid-dar jiena nħobb nuża għal din is-sajda, nħobb nuża ħafna is-circle hooks. Għaliex nuża circle hooks? Għaliex meta l-ħuta tkun tiela, meta kważi tasal fix-xifer, jekk ikollok circle hook, iċ-ċansis li meta tieqaf dak mill-speed li tkun tiela, flok iddurlek u toħroġlok mis-sunnara, is-circle hook iżommilek hemmhekk. Kif qegħdin naraw għandna il-fera kompluta. Kull mhux se nagħmel hawnhekk hija ħolqa jiena, hija ħolqa sempliċi. Waħda, tnejn, u hekk ħriġna ħolqa. Issa, araw x'inhi s-sabiħ ta' dawn il-beads ħarġu ġodda. Nistgħu ngħidu din is-sena kif qed naraw iduru 360 degrees, kull ma trid tagħmel inti. Mela, forsi hija fiċċuħom speċjalment f'idejja se ngħaddu x-xlief minn ġo din il-crossbead. Se nispjegalkom x'inhija l-vantaġġ ta' din il-crossbead. Se nagħmlu ġi xoqiedi normali hawnhekk li daw l-oqiedi jiġu bħala stopper biex bekk il-ħarira. Ma toħroġ u fil-fatt naraw li jekk ma tista' toħroġ. Imkien is-sempliċità ta' din is-sistema hija li dawn aħna nistgħu nippreparawhom id-dar u mbagħad kemm inqabdu dawn ma' xlief. Kif faqqajnija nistgħu ngħidu daqshekk u aħna armati. Araw daqsxejn is-sempliċità, jiġifieri hekk mhijiex se toħroġilna u jekk aħna għal xi raġuni tinqat għandna s-sunnara. Jew inkella tajjeb li konna minnhom armat id-dar kemm din nerġgħu nfaqqgħu allura u nerġgħu noħorġu araw daqsxejn kemm wieħed jista' jarma llum b'sempliċità kemm iqabbad hekk ifaqqagħhom mill-ġiex naħat u nistgħu ngħidu li araw is-sunnara qiegħda ddur komda. Jien se nkompli narma biex b'hekk nitfgħu l-ewwel tefa. Għaddit ġim oħra u kif wednikom għandna il-laqa mal-ħabib tagħna Pawlu. Nsellim lejn. Paul, illum se nibdew niddiskutu u nagħtu fl-informazzjoni teknika li wedna lill-telespettaturi tagħna. Ħanibdew bl-iktar ħaġa importanti. Two-stroke u four-stroke. Għajdinna daqsxejn id-differenza bejn dawn iż-żewġ muturi. Basikament il-ġiex muturi huma tajbin, huma teknoloġija moderna, biss il-four stroke għandek basikament sistema ta' magna ta' karozza fuq mutur tal-baħar. Il-two-stroke, le, ma jaħdimx dik is-sistema, jaħdem sistema totalment differenti, għandu less moving parts, ġifieri ġewwa m'għandux daqshekk parts. Allura probabbli huwa FF? Huwa FF ovvjament. Huwa FF ovvjament. U anka il-qudiem ħansemmu anka maintenance schedule tiegħu hekk bħala motur anka jagħti iktar torque, iktar power għal xiex, għax inti ismu miegħu four stroke huwa motur li jagħti ma' four strokes tal-piston qed jagħtik one power stroke to the crank. Sewwa. It-two stroke le bil-kontra, two strokes tal-piston qed jagħtik power stroke fuq il-crank. Allura dana jippermetti li d-dajs ħadd titla' on plane iktar malajr, ħajkollok whole shot aħjar u response, throttle response ħadd ħossu inti. Jiġifieri qegħdin ngħidu li bħala performance fuq id-dajsa it-two stroke peress li huwa iħfef u għandu dawn il-metodi si jagħti performance forsi ftit iktar malajr mill-four stroke. Naqblu għax jiena tinsista. Teknikament jiena mhux mar id-dar, jiġifieri ndumtilha bil-frame biex inwaħlu, jiġifieri jaħseb u wara nitkellmu fuq il-motur. Le, bażikament dik hija eżatt, il-qatna dak kollu kemm. Issa nistgħu nibdew Paul. Id-differenza
Prattikament jekk qed inħarsu lejn il-magna li qiegħda warajna li hija verament magna sabiħa, magna kbira, rigward iż-żejt, rigward kif taħraq iż-żejt, għaliex ma ddaħħanx, Paul, ejja nibdew minn dawn l-affarijiet importanti. Għaliex ma ddaħħanx, għax il-sistema li taħ li jaħdem dal-mutur l-ewwel ħaġa huwa ECU control, ġifieri għandek ECU, onboard ECU, li qed jikkontrolla bażikament kull ma qed jaħdem fil-mutur, kull ma qed jiġri fil-mutur. Li ECU huwa computer. Eżatt, huwa computer għaliex il-moħħ. Tal-spattaturi li se jieħdu pjaċir jisimgħu xi ħaġa ġdida. Ġifieri li huwa ħanajtek il-moħħ tal- motor. Eżatt, li hemm huwa l-moħħ tal-motur. Għandek tank ta' żejt kif qed tara Josef, m'għandekx tankijiet ta' żejt li jistgħu jillikjaw mal-mutur jew hekk meta ttiltjajtu, l-antiki forsi kienu jagħmluha. Dan għandu tank ta' żejt ġewwa imbil-ġoddajsa li jieħu riservwar bażikament kbir ħafna. Però il-konsum ta' żejt huwa vera minimu għal xiex għax li siju qed jagħti pals qed jgħid isma' jien għandi bżonn għandek bżon tagħti daqshekk żejt biex ovvjament kull qatra żejt. Mela għall-mument tal-moment tal-speeding. Naqbel miegħek jiġri jekk inti hija tħanajtek cruising, sewwa sejjeħ li se jitolbu żejt sa ċertu punt. Jekk inti tajta daqsxejn iktar gas, se jitolbu ftit iktar biex il-magna taħdem komda. L-oil injection, sistema oil injection li juża dal-mutur, it-two stroke, bażikament every droplet qed imur ġo critical point eżatt sal-inqas qatra qed juża mhux iżjed, jiġifieri. U allura dak huwa r-riżultat li ma ħiħorġ duħħan. Nistgħu ngħidu li illum importanti ħafna fid-dinja tal-lum li noħdu ħsieb il-dinja tagħna l-environment li ma nħallux dak id-duħħan u dik il-pollution. Le, fil-fatt. Lanqas rieħa inti taf rieħa ma jrewwaħx, ma xxomux, jiġifieri m'għandekx problemi. Xi ħaġa oħra importanti, il-ħoss. Il-ħoss. Il-ħoss se jkun hemm nies li jgħidulna ma il-ħoss mit-two stroke l-antik għat-two stroke il-ġdid. Kif għad lek jiena ġieli konna anke nkunu viċin fuq dajsa. Ma titkellmu ma nitkellmux. Le, dan juża sistema ta' maft cowling, jiġifieri il-cowling minn ġewwa għandu treatment bażikament għandu ċertu foaming ġewwa illi ma jippermettix illi l-ħoss joħroġ barra. Fil-fatt rebaħ anke xi awards, jiġifieri kemm qed niġġisu kemm għall-ħoss, qed niġġis tal-ħoss għax illum anke niġġis tal-ħoss. Jiġifieri bażikament le il-mutur ħasbu biex ikun up to standard u biex ma ngħidlek f'ċertu fatturi jeċċedi dawk l-standards. Proset, aħna jiena perswas li din l-informazzjoni li wassalna llum id-dar. Żgur li diġà tagħti bidu ta' indikazzjoni wieħed jiftaħ ftit għajnejh ħanajtek xi jkun hawn fis-suq x'għandu jistri, speċjalment nies bħali ħanajtek li maħniex jien m'iniex tekniku, Paul, jiena r-rit mingħand ħadd ieħor, allura noħu pjaċir jiena fil-fatt ħadd pjaċir ħafna. Nisimgħek titkellem b'din it-teknika għaliex xi ħaġa li ħan itgħallem għaliex ħajkolli bżonn għaliex m'iniex wieħed tekniku. Jiġifieri perswas li hemm ħafna mit-telespettaturi li qed jieħdu pjaċir b'din ir-roħna jisimgħu din l-informazzjoni. Jiena nirringrazzjak, Paul, aħna kemm b'irrid niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla biex inkomplu nitkellmu ħan nitkellmu daqsxejn issa fuq servis ta' dan il-mutur. Narakom il-ġimgħa d-dieħla. Waslet ġim oħra u rġajna ninsabu fil-kċina mal-ħabib tiegħi. Sermilkom. Ċali. Sermilkom. Jiena għadni bit-toma tal-iskampi ċas. Ġimgħa l-oħra dak il-platt kellimni naqra ta'. L-iskampi tajjeb. Insomma, nistgħu ngħidu li jiena minn hawn ġew noħroġ verament dejjem sodisfatt. Ċal, qed nara ċappullazza. Mela, llum ħanagħmlu spaghetti bil-ċappullazza. Proset, ċal. Iva, issa jibda żmien li aħna normalment nużaw ċippullazz il-kbir. Imma jibda jinqabad ħafna ċippullazz dan id-daqs. U għall-porzjon ta' persuna mhix tajjeb jekk ma tiċċedix is-650 gramma ma ngħaddux biex noħorġu għan-nies. Sewwa. U nagħmlu dal-famuż plattaġin bil-ġifieri ħanduq daqsxejn plattaġin biċ-ċappullazz. Biċ-ċappullazz. Proset, eh? Sistema ġdida tajba. Hemm id-dar qed jgħidu għalija xal. U le jgħidu. Kulħadd jista' jaf. Sempliċi ħafna. Reċetti tagħna dejjem sempliċi. Ekku, verament. Basta l-prodott friss u sempliċi tambat. Mela tlaqna ċalta. Mela leħ dana jieħu daqsxejn. Mela, għal għamlu daqsxejn olive oil.
Dejem kif najdu daqxie u l-voltajjeb importanti, mela kull mo se namlu, insaħnu it-taġen, il-buwa, u kif nużaw fassol daqxie zejta t-tew, nina ma nużax t-tew ma bieċi timqattajn. Kull ma namlu għadduħ mill-blender, unużaw iż-żejti għaw bis ħabba anka. Feltwajs. Jiggħal-ħili għaw bittjaw mħafna. Tajib, ma affarijiet importanti li anka l-mara tal-dara li sforsi. Intom, ovvjament bil-fors tistudja fuqhom daw l-affarijiet. Ma t-mara tal-dara. Għax importanti tkun taf bihom, mhux hekk. Vera jfuq meta taqlieh, imma mbagħad wara tibda tħoss il-reperkussjoni tiegħu fl-istom. Tajjeb, proset. Mela kemm qed insaħnu is-sejħ biss. Mela. Nużaw daqxej żejt, tattew. Melħ. Illum tfajna daqxej melħ iżjed minn normal. Għax ħanużaw l-ilma. Allura, nkella jiġi tejstess. Ekku, ġifier isna ħan sajru għal kważi fl-ilma baħar. L-ikkel minnar melħ huwa tejstess. Mela, fajna. Ħanużaw daqxej ilma tal-aġin. Mela, kifet taraw tfajna iktar mit-triplu ta' ilma li nitfaw fin-normal. Għax se jinxfinna waqt il-proċess, nitfaw ċer tomatoes, waqt il-proċess se jinxfinna l-ilma. Sakemm issir iċ-ċippullazza għandek parti minna daqsxejn joħxen milli jkun wara, allura toħodlok iktar ħin. M'hemmx għalfejn sajruha ħafna. Għax kien nifilet jawa issa nerġgħu nitfawa mal-aġin, allora tiġi nkella, tiġi rabel, tiġi tiggomma ruha. Kemm nattuh. Proset, sempliċi wkoll, ċal. Kienet tgħallimt li uġġina sempliċi. Meta jkollok uġġet frisk, ma tistax tagħmlu xi ħaġa biex ittejbu, x'iġa tajjeb minnu. Ekku. U fil-fatt aħna żgur li tad-dar juħdu pjaċir bir-riċetti tiegħek għaliex hemm is-sempliċità. Sempliċità u kulħadd jista' jagħmilhom. U kulħadd jista' jagħmilhom. Inti niftakar li meta ltqajna l-ewwel darba li Josef jien se nwassal riċetti li jista' jagħmilhom kulħadd. Jiġifieri u nistgħu bħalma aħna ngħidu. Anyone can fish, anyone can cook and eat. Eżatt, Josef. U tistgħu minn imur jista' talihom dat-tip ta' ħut. Ċippullazzi żgħin qabdu mill-koster u skorfon. Anka naħseb l-iskorfon. L-istess iżgħin. Proset, jiġifieri minn uħobb dak l-iskorfon issa bih. L-iskorfon. Jista' jagħmel l-istess plattaġin. X'inhi nneqqih. Ekku għax ovvjament ikun hemm ftit iktar xew u hekk. Ta' biex anke jkollok tifel miegħek żgħin, teħellu xew u ma tax pjaċevoli. Proset, ċal diġà nista' ngħidilkom li daqsxej rieħa marriċ naf. Ringraziate. Josef, il-ħut is-salesta, ħalli niffil it-tjawa. U nniżlu l-ħaġin. Mela. Ġina kif dejjem tgħallimt il-mod sempliċi naqla r-ras, il-wardiet. Iċ-cheeks, iċ-cheeks, kemm ikunu tajbin ċal. Għandek. Id-dan niġġildu għalihom. Għandek raġun. Li tjeb biċċa. Daw il-partijiet fihom ħafna laħam. Minkejja li la diġà jkun imneħħi l-iskejs. Importanti ħel ikkonsajt li qabel inneħħu l-iskejs li huwa tajjeb tax
madan it-tip ta' plat li qed nagħmlu l-iskejls mhumiex pjaċevoli. Ekku, fil-fatt nistgħu ngħidu li l-iskejls huma pjaċevoli qatt jiġri tajjeb li minwasslu lit-telespettaturi li importanti. Ma l-aġin ħafna għar għax biex tarom ma l-aġin intu daw l-ispagetta ma taraħiex. Li kull min ikun qed isajjar xi ħu tad-dar jippara, importanti li l-iskejls jieħu ħsieb li wara li neħħihom anke jlaħlaħ il-ħuq ta' sew. U nistgħu ngħidu xalli minkejja li hija ċappullazza mhix kbira ħafna iżda ħareġ ħafna ħafna laħam minnha. Huwa it-toma li qed toħroġ mir-ras hija stupenda tagħha. Iċ-ċappullazza għandha ras tajba ħafna. Ekku, fil-fatt tajjeb li m'għandix dubju li anka minn qed isegwina d-dar jaf li ċappullazza hija ħanajtek ir-reġina għal daqsxejn għall-jotta ta' vera u xejn. Eżatt, eżatt. U eventwalment aħna li għandna daqsxejn iż-żmien. Le tkellem għalik, ċar, tkellem. Niftakru li ċippullazz ma kienx ċuħuta mfittxija Malta. Ekku, ma fil-fatt ir-ras per eżempju. Jena anka għandi l-kurjatu tiegħi nista' ngħidlek li bir-ras jagħmel ukoll biżejjed daqsxejn. Forta ir-ras mela ħantella u l-aġin. Ir-ras ta' ċippullazza qabel kunna nżgħu ħafna l-aljotta. Hija ħuta eventwalment tal-aljotta, tal-brodu ngħidu, l-ħuta tal-brodu. Imma l-lum saret huta prelevata, huta mfittxija ħafna, iwis San Pietru. Xaġa li fittixom kulħadd. San Pietru huta li pratikament ma fiex xewk, għadam kbir. Allura faċli biex tifrit janka għaddar, faċilissimo biex tifrit. U minn ma jħobx xewk, flok għabel minn jħodu stejk fit, l-lum San Pietru ja. Bla xewk xejn. Uħu ta' verament ta' fina. Hawnhekk wasalna biex nikkonkludu. U fil-fatt restejna imbaxxu daqsxejn nar u intu għad dawra taż-żejt għax peress li għallejn hija iż-żejt jinxef ħarira. U hekk hemm ħanipplejt jew. Dak huwa il-platt tagħna llum. Ċal, proset fil-fatt nista' ngħid li anka r-rieħa. Ċippullazz xi ħaġa ġdida. M'għandix dubju li se noħdu pjaċir nikluha. Ċal, nirringrazzjak, niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla. Aħna nkomplu bis-sajda tagħna. Badna l-ewwel paġella. Proset lel nistgħu ngħidu li anka fil-fatt anka lili mexnissa. U ħanajtek karaw daqsxejn xi ġmiel nistgħu nagħtu bidu għall-ewwel. U fil-fatt anka jiena ħadd messa sabiħa ħafna. Iżda ħanittanta xortija. Noħdu xi messa oħra. Fatt jiena wkoll ħadd messa u forsi vera blaqxejn iktar sforza għaliex bil-qasba tal-idej fil-fatt aħna qbadna Serranu u paġella, ma nistgħu ngħidu li anka il-paġella hija paġella sabiħa. Araw daqsxejn l-importanza tas-serk il-ħuk għaliex meta l-paġella tkun maqbuda dik is-serk il-ħuk tipproteġilek il-paġella biex
maddoġ. Aħna u għanistra najdu daqsta paġel sabiħ ukoll, aħna nkomplu s-sajda tagħna biex bekk naraw se joffrinna il-ġurnata tal-lum. Nistgħu ngħidu li anka fuq il-gamblu tas-silikon badna serranu jien se nerġa' nilliska ħalli nkomplu s-sajda tagħna. Fil-fatt u padna kif ħadd messa oħra u anka mid-dera tal-qasba jidher li suppost waħħinna xi paġella oħra aktar x'paġella, nistgħu ngħidu li kelli daqqa sabiħa ferm, ħa naraw daqsxejn. Tajjeb, wieħed jgħid li minkejja li qegħdin nistadu f'dan il-fond, wieħed jista' jinnota kemm jekk inti tkun armat brukkell tajjeb anke bħala manku ikollok manku komdu, nistgħu ngħidu li huwa faċli wkoll li inti ttella minn daqshekk fond. Fil-fatt kellna messa qbadna serranu ħa ngħidlek daqsxejn kbir mhux ħażin. Naraw daqsxejn ukoll kif is-serran li huwa sabiħ ħafna u nqabad reġa' fuq il-gamblu ħa ngħidlek l-artifiċjali. U hekk fil-fatt l-għeli qabad ċappullazza sabiħa, raw daqsxejn il-ġmiel ta' kuluri. Araw daqsxejn kemm huma kuluri sbieħ, nistgħu ngħidu li hija waħda mill-isbaħ ħut li wieħed jista' jaqbad meta imur jistat din is-sajda. Araw anke b'sunnara żgħira proset l-għel ġbin. Well done! Nistgħu ngħidu li ħa ngħidlek meta wieħed jistat din is-sajda, dik hija reġina ta' din is-sajda. Mhux hekk l-ekku. Jiġifieri meta tista' tal tal-qiegħ, nistgħu ngħidu li ċ-ċappullazza hija waħda mir-reġini li wieħed jista' jaqbad. Proset lel aħna daka qed juri li qed inġo post tajjeb lel. Inkomplu nistadu araw daqsxejn xi ġmiel ta' kuluri. Forsi r-reġija tista' turina daqsxejn araw il-ġmiel ta' kuluri u nistgħu ngħidu wkoll li bħala ħuta hija ħuta ferm tajba. Proset lel, inkomplu s-sajda. U hekk għandna l-leli ħamessa sabiħa u kollu fil-fatt ara daqsxejn xi ġmiel ta' paġella u badna paġella oħra. Sfortunatament illum għandna daqsxejn il-kurrent mhux qed jiffavorina ħafna. Il-paġell wasalna fuq il-post iżda sfortunatament bil-kurrent li għandna bħalissa mhux qed jippermetti daqshekk. Ħadna issa ftit mhux ħażin u fil-fatt bdejt intella għaliex mestni darbtej f'daqqa u jista' jkun li weħħinna xi paġella. Nistgħu ngħidu li d-daqqa kienet sabiħa ferm u fil-fatt xi ħaġa fil-qiegħ jidher tiela. U hekk fil-fatt jidher li għandna paġella sabiħa hawnhekk u fil-fatt badna wkoll paġella blinċiku. Araw daqsxejn kemm l-inċiku jaħdem ukoll, jien appoġġejt ċomba ħa ngħidlek biex inkun qiegħed nistat bis-sistema tal-inċiku wkoll u nistgħu ngħidu li għall-paġellu dan it-tip ta' ħut l-inċiku huwa stupend. Araw daqsxejn xi ġmiel
Nistgħu ngħidu li hekk qed inkomplu minkejja li għandna ħafna kurrenti iżda ir-riżultati hemm u l-iktar ħaġa importanti għal xi ħarmajna qegħdin naqbdu aħna ħankomplu nistadu ħanaraw forsi nwaħlu xi żewġ kutiet oħra. Insomma, illum nistgħu ngħidu li wkoll xena spettakolari li jista' joffri biss il-Baħar Mediterran ħa ngħidlek fejn qed naraw fekruna hekk mixja tranquilla hekk dak il-ħut ħa ngħidlek li joqogħdu jiklu fil-parassiti tagħha. Bib tiegħi ta' Mr. Fisherman. Rokn oħra għalikom ferm interessanti. Ir-rokna ħanitkellmu ftit fuq taħt il-baħar. Aħna Mr. Fisherman dejjem konna fuq l-ilma sewwa. Iżda fil-fatt għandi l-ħabib tiegħi Patrick insellimlek kollox sew. Patrick huwa ħabib antik tiegħi u nista' ngħidilkom li appassjonat ukoll tal-baħar u fil-fatt se niddiskutu ftit mod differenti, mod il-baħar minn taħt l-ilma. Nistgħu ngħidu li hija verament dinja oħra. U Patrick huwa instructor huwa persuna dedikata ħafna f'dan ix-xettur u għalhekk se naqsmu ftit flimkien wieħed hekk forsi jitħajjar jaqbad dan id-delizzju. Nistgħu ngħidu li għandna li huwa delizzju ferm sabiħ speċjalment ġewwa pajjiżna Patrick u xekk li għandna mdawrin. Għandna spazju kemm trid. Għandna spazju, għandna l-baħar sabiħ ferm, jiġifieri baħar ċar u nistgħu ngħidu li anke min jitħajjar jibda dan id-delizzju żgur li mhux se jiddispjaċi għaliex se pratika qabla problema ta' xejn. Għandna dik il-fortuna li f'għaxar minuti, 5 minuti wasal f'dej il-baħar u inti tista' tippratika, jiġifieri min jaf kemm hawn pajjiżi li għandhom ix-xewqat kbar li jkollna li jkollhom il-faċilitajiet li għandna u Malta li inti wara kif deċidejt wara x-xogħol tgħid isma' lluha mmur nagħmel dive inti għaddew 20 minuta u preparajt l-affarijiet tiegħek. Iżda insomma jiena dawn ħanħalli fidej Patrick għaliex Patrick sejtina spjegazzjoni minn fejn għandu jibda wieħed jekk jitħajjar jibda dan l-isport. Patrick, fidejk. Mela, l-ewwel nett ikollok kollok il-ħajra. Immaġina jien minn jitwieled ta' Malta jgħix madwar il-baħar u ħafna nies iħobbu jhom u ħobbu l-baħar. U nistgħu ngħidu li l-ħajra. Għandu maskla ma' wiċċhom minn meta jkollhom ftit snin. U ovvjament min jixtieq jibda jesplora iktar id-dinja taħt il-baħar ikun irid iqatta' iktar ħin tilha. Fil-qiegħ mhux. U perswas li kif għandna li hawnx jara ħafna f'pajjiżna. Jiġifieri għandna Malta. Malta hija destinazzjoni turistika wkoll. Ekku, tajjeb li wkoll naċċenaw fuqha li hawn ħafna li għandhom aċċ biex jiġu ġo pajjiżna u jesperjenzaw il-qiegħ ta' taħt il-baħar. Mela tajjeb l-ewwel il-ħajra. Il-ħajra. It-tieni s-saħħa ovvjament li tkun b'saħħtek għax inti qiegħed f'ambjent ġdid, f'ambjent differenti. U ovvjament ma tistax taffordi li daqqa waħdin għalek problema għax it-tabib mhux ħajkun hemmhekk dejk. Sewwa ġifieri tajjeb li wieħed jiġifieri ikun responsabbli tiegħu innifsu. Sewwa li kundizzjonijiet li inti tista' jkollok kondizzjoni bħalmi pereżempju diabete u azma li tista' tagħmel ċertu tip ta' scuba diving. Fil-fatt jiena ażmetik ikun nista' ngħid il-ħbib tagħna li jiena ażmetik ma' xorta ġifieri d-dive jgħajna u nistgħu ngħidu li anke minna xi dive l-emmolaw flimkien. Jiġifieri jgħallimni Patrick nistgħu ngħidu u id-dive jgħidu vera ħadd pjaċir. Mela Patrick, il-health wise jiġifieri jkun kollox komplet. Mela wara li persuna biex tibda, ovvjament ħadd tidħol ġew ambjent differenti kif għedna, allura għandek bżonn l-apparat adegwat. Għandek bżonn l-apparat propja li
tixti. Li tittuża taħt il-baħar, ovvjament, qabel ma jkollok l-apparati it-talim, tittamel il-courses li hemm bżonn. Dak inħallu f'idejn l-iskejjel li hawnha Malta. U nistgħu ngħidu li ejja ngħidu daqsxejn forsi wieħed jgħid il-Marelli kors. X'involvi kors? Ħanibdew. X'involvi Patrick kors? Kemm iddum biex tagħmel kors? Bażikament il-kors titgħallem li taħt il-baħar inti tkun safe. Tittallem tkun kalm, ovvjament, ħalli jekk xi darba jinqala xi ħaġa tkun kapaċi issolvija mingħajr ma tidħol fi problemi oħra. U kemm qed ngħidu żmien, forsi għax bniedem għax qabel niftakar li kien hemm element ta' tul ta' żmien. Huwa immaġina turisti ġew Malta. Ma jkollhomx iktar minn 10 tim ġeneralment għax il-holidays dejjem qegħdin joqsu. U l-kors bażikament tista' tagħmel l-ewwel kors li huwa l-open water course. Tista' tagħmlu fi 3 tim, 4 tim. Tajjeb, jiġifieri araw daqsxejn qabel niftakar li trid tagħmel xi xahrej, jiġifieri fil-fatt inbidlu l-affarijiet u jekk wieħed jitħajjar kull ma jrid jagħmel li jiġifieri imur juhu kors ta' 3 tim, 4 tim u minn hemmhekk jista' ngħidu jista' jibda jidħol f'dan l-isport. Patrick, jiena nirringrazzjak il-ħin ma jtinix ċans iżda hekk tajnihom fil lit-telespettaturi tagħna li żgur se jkunu ħanajtek fuq dak is-sufan jistennewna biex jisimgħu mingħand Patrick. Jaqbżu qabża magħna wkoll fil-baħar biex ikomplu ħanajtek jambjentaw ruhom ma' dan l-isport. Jiena nirringrazzjak, grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna ma fadalli xejn nżidilkom iżda naralkom il-quldiem arroħ not at diving. Ħbieb, wasalna fl-aħħar tal-programm, nistgħu ngħidu li kellna programm interessanti, tajna spjegazzjoni fid-dettall kif wieħed għandu jmur sajda għall-paġel. Fil-fatt Leli wkoll akkompanjana f'din is-sajda u nistgħu ngħidu li qabad ċappullazza ferm sabiħa. Insomma, wiċċek isu ċappullazza li l-issaf daqqa waħda minn għal-kappell ta' biex xemx. Ma fadalli xejx inżidilkom, spiegajna bis-sistema Electric Reel, jiena ħadd pjaċir naqbad il-paġel nista' ngħidilkom esperjenza vera sabiħa li taqbad il-paġel fuq l-qasba tal-idej, inselmilkom u narakom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.